Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker sejjaħ laqgħa urġenti għal mexxejja Ewropej dwar l-immigrazzjoni. Il-laqgħa li se ssir il-ħadd li ġej se jattendi għaliha wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat fejn mistenni jiltaqa' ma' Prim Ministri oħrajn fosthom il-Prim Ministru l-ġdid Taljan Giuseppe Conte. Fi tweet il-President tal-Kummissjoni Ewropea qal li sejjaħ il-laqgħa informali bilan li l-mexxejja Ewropej isibu soluzzjoni qabel is-summit li se jsir lejn l-aħħar tax-xahar. B'reazzjoni, il-Prim Ministru qal li aċċetta l-istedina tal-President Juncker u tenna li Malta se tibqa' konsistenti mal-prinċipji tagħha u li qed tħares il quddiem li tikkontribwixxi għal dan id-dibattitu bilan li tittieħed azzjoni min-naħa tal-Unjoni Ewropea. Intant, id-Deputat Prim Ministru Taljan u mexxej tal-Partit 5 Stelle semma lil Malta meta kien qiegħed jiġi intervistat fuq il-programm Porta a Porta fuq Rajuno it-tlieta filgħaxija. Luigi Di Maio tax jifhem li pajjiżu lest ixekkel il-provvista tal-elettriku jekk terġa' tinqala sitwazzjoni bħal dik tal-Aquarius. A Malta forniamo l'elettricità, da Ragusa parte un cavo che dà l'elettricità a Malta e Malta si è rifiutata di dare una mano all'Aquarius che stava nelle sue acque, nell'area SAR di Malta. B'reazzjoni għal kummenti ta' Di Maio, fi stqarrija il-Gvern Malti tenna li aġġixxa skont ir-regoli internazzjonali. Dan filwaqt li stqar li jinsab sorpriż li n-nuqqas taqbil dwar l-immigrazzjoni jidher li ntrabtu mal-elettriku li tirċievi Malta mill-Interconnector. Il-Gvern spjega li Malta tixtri l-enerġija mill-grid Ewropew permezz tal-Interconnector u x-xiri jsir brati kummerċjali minn diversi fornituri Ewropej. L-istqarrija komplit tgħid li l-ftehim fuq l-Interconnector huwa rregolat mir-regoli Ewropej u jispeċifika l-kapaċità minima u massima u ċirkostanzi meta din il-kapaċità tista' titnaqqas. Il-Gvern qal li jinsab fiduċjuż li l-awtoritajiet kompetenti Taljani se jġbdu l-attenzjoni tad-Deputat Prim Ministru Taljan li l-ftehim huwa rregolat mir-Rule of Law. Dan filwaqt li sitwazzjoni bħal din turi kemm il-Gvern għamel passaqli meta investa f'power station ġdida u għaldaqstant Malta tista' tiddependi fuq annifisha għal bżonnijiet tagħha. L-istqarrija temmet tgħid li l-Interconnector jintuża bħala taħlita tal-enerġija li tifforma parti mill-politika tal-enerġija.